Fil-kamp laburista bħalissa hemm inkwit kbir, partit maqsum fuq diversi livelli, fejn kulħadd spiċċa jippunta subaħ lejn Robert Abela li qiegħed ifalli kemm fuq livell ta' gvern u anke fit-tmexxija tal-partit. Fl-isfond antiċipat tas-sitwazzjoni li kienet se timmatura wara s-sentenza mill-Qorti tal-Appell, id-deputat mexxej laburista Chris Fearn ħal-briga li jivvinta skuża sabiex apposta ma jkunx spalla ma' Robert Abela u ma jidher miegħu imkien. La fl-istqarrija maħruġa fil-għodu mid-DOI u wis inqas fil-għaxija waqt is-seduta parlamentari meta l-Parlament iddiskuta propju din is-sentenza fuq talba tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg. Chris Fearn li mhux sigriet magħruf li mhuwiex fuq l-istess binarji ta' Robert Abela fehem li anke jekk huwa jmexxi d-Dekasteru tas-Saħħa ma jridx li jkun f'pajjiżna u dbiet kemm jista' jkun minn Abela. Is-sorsi tagħna qalulna li dan hu l-istat li jinsab fih il-gvern ta' Robert Abela. Bl-istess Prim Ministru issa qiegħed ikun attakkat minn dawk il-Ministri li ma kellhomx jaqsmu mad-dil korrott fraudolenti u maħmuġ li faslu l-eks Prim Ministru Joseph Muscat bl-għajnuna tal-eks Ministri Konrad Mizzi u Chris Cardona.